Il-piżijiet huma kbar nuqqas ta' mediċina tal-ADHD qed ħalli konsegwenzi anke fit-tul. Ekstqarret Manet News il-President tal-Aqda ADHD Malta, Pamela Muscat, li spjegatilna kif din is-sitwazzjoni tal-out of stock qed toħloq problema kbira. Meta l-istazzjon fl-aħħar jiem tkellmu qatt ta' ġenituri u anki tobba li jarfuna li hawn mediċina bħal Atomaxetine u metelfina tgħid li tinsab nieqsa. Fil-verità, il-piżijiet huma kbar, kemm għal dawk li għadhom żgħar, jiġifieri dawk li għadhom l-iskola minħabba l-fatt li mingħajr mediċina ma jkunux jistgħu jiffukaw jew anke jkomplu mal-lezzjonijiet. Hemm min għandu l-eżamijiet issa jkollu bżonn il-mediċina biex jistudja, jiġifieri di ħadd taffettwalu anke kif l-assessment tagħhom. Għal dawk li qegħdin fil-post tax-xogħol ovvjament hemm konsegwenzi wkoll li huma long term. Il-familji u l-individwi xanka l-adulti taffettwhom għandhom il-problema li din il-mediċina ma tistax tinxtara, ġifieri jekk hemm nuqqas fil-ambitu tal-procurement ma nistgħux induru biex nixtru aħna. Allura dik hija problema kbira. Barra li hija expensive ħafna kieku stessa u l-mediċina biex tixtriha tiswa ħafna flus. F'domanda li saqsejna dwar jekk sar kuntatt magħhom u dwar kemm se ddum biex din il-mediċina tiġi in stock, kien konfermat li l-ġenituri tħallew fil-ama bl-inċertezza tkompli żżid il-pis fuq il-pazjent u tfal li għandhom din il-kundizzjoni. Ġejtu marfa meta forsi din il-mediċina se tkun qed tiġi lura fis-suq? Ma jagħmlux kuntatt magħna. Fil-verità qed nipprova ġifieri aħna bħala NGO nagħmel kuntatt magħhom jiena, imma s'issa għadna ma ħadniex risposti. Naf li hija sitwazzjoni li teżisti mal-Ewropa kollha, però ta' feedback as such għaddu ma kellna xejn. Il-President tal-ADHD Malta qalet li preżentament ma jafux kemm hawn persuni li għandhom l-ADHD kif riċerka qatt ma saret. Madankollu il-WHO tqis li madwar 8% tal-popolazzjoni ikollha din il-kundizzjoni. Pamela Muscat kelmitna wkoll dwar il-ħtieġa ta' aktar għarfien kif dawn bosta li jaħsbu li l-ADHD saret qisha trend, iżda dan mhux il-każ. Naħseb li hawn miżinformazzjoni kbira fuq l-ADHD. U ħafna myths, ħafna għajdut, ħafna nies jaħsbu li l-ADHD mhi xejn, jew li qed tiġi diagnosed blood dot, jew li issa saret qisha trend meta fil-verità mhux il-każ. Qisu rispett li hemm mistħoq fuq l-ADHD mhux qed jiġi indirizzat. Jekk aħna sempliċement inħarsu anke lejn il-ħabsijiet tagħna qatt ma ssir ċertu riċerka fuq kemm hemm persuni bl-ADHD meta riċerka turi li jista' jagħti il-każ li hemm proporzjoni kbira ta' persuni li qegħdin inħabs pereżempju li għandhom ukoll l-ADHD u jekk inti ma titrattaħiex bħalma qed jiġri jkun hemm riperkussjonijiet li jkomplu jirrepetu ruhom tul il-ħajja tal-individwu. Is-sitwazzjoni ta' nuqqas ta' mediċina u mediċina out of stock qed taffettwa l-bosta mhux biss il-Malta, iżda anke pajjiżi oħra Ewropej. Bil-ġenituri u t-tobba li tkellmu ma' Net News qalulna li nuqqas ta' informazzjoni dwar il-mediċina nieqsa qed tkompli titfa' aktar pis fuq il-pazjenti u l-qraba tagħhom.